In-numru ta' studenti ġodda li ser ikunu qed jiġu aċċettati għal kors tal-għalliema għal matul is-sena akkademika li tibda mix-xahar id-dieħel ser ikun qed jiġi kontrollat biex jitnaqqas. In-numru kien deċiż wara li l-iskejjel iddikjaraw kemm jistgħu jieħdu studenti għat-teaching practice f'kull suġġett. Dan wara li l-Fakultà tal-Edukazzjoni qed tgħid li qed issib problemi meta tiġi biex tpoġġi lill-istudenti fl-iskejjel għat-teaching practice. F'suġġetti bħall-arti, il-Ġermaniż u l-mużika ser ikunu qed jiġu aċċettati massimu ta' 2 studenti biex f'Ottubru jibdew il-kors ta' għalliema. Fil-Franċiż il-massimu ser ikun ta' 4 studenti, fil-Ġeografija 5 studenti, fil-Computing u fix-Xjenza bi speċjalizzazzjoni fil-Chemistry 6 studenti, waqt li fl-Istorja u fix-Xjenza bi speċjalizzazzjoni fil-Physics 8 studenti. Fil-matematika, il-massimu ta' studenti ser ikunu aċċettati huwa ta' 10. Fir-reliġjon ser ikunu aċċettati 11 student, fl-edukazzjoni fiżika 12 student, fl-Ingliż u fit-Taljan 13 student, waqt li fil-Malti il-massimu huwa ta' 14 student. L-akbar numru ta' studenti ser ikunu aċċettati għall-għalliema fil-livell primarju, hawnhekk il-massimu ser ikun ta' 87. Meta applikaw l-istudenti ma kinux konxi li kien ser ikun hemm limitu f'kemm minnhom kienu ser jiġu aċċettati fil-kors tal-għalliema u għalhekk ma applikawx għal alternattivi oħra bħala t-tieni għażla tagħhom. Dan ser ifisser li ħafna studenti qed jaffaċċjaw il-possibilità li jibqgħu barra mill-università għal sena sieħa u mifhum li d-Direttorat tal-Edukazzjoni jaqbel li jkun ikkontrollat in-numru ta' studenti li jidħlu għall-kors tal-għalliema.